Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Fil-waqt li qegħdin niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija ta' 18 il-Ħadd ta' matul is-sena, illejla qegħdin infakru b'mod partikulari persuna li kienet rigal don ta' Alla lid-Djoċesi tagħna għal ħafna snin. Illum jaħbad l-anniversarju 17 l-anniversarju mill-mewt ta' Dum Mikiela t-Tart. Kif tafu intom għaddejjin bil-kawża djoċesana tal-beatifikazzjoni tiegħu. Ew nitolbu lil Mulej f'din l-Ewkaristija biex jibattilna saċerdoti qalb taraj bħal ta' Dum Mikiel. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejja narfu ħtijietna u nitolbu lil Mulej jkollu ħnina minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dniebt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verċni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Iqaf Mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħallieq u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Esodu. Dak iż-żmien fid-deżert il-ġemgħa kollha ta' Ulied Iżrael dew igergru kontra Mosè u Aaron. Ulied Iżrael qalulhom: mhux li mitna bit il-Mulej fl-art tal-Eġittu meta konna ħdejn il-borom tal-laħam u konna niklu ħobs bix-xeba? Ħriġtuna f'dan id-deżert biex toqtlu bil-ġuħ lil din il-ġemgħa kollha. Il-Mulej imbagħad qal lil Mosè: ara, se nibatilkom xita ta' ħobs mis-sema. Il-poplu kollu joħroġ u jiġbor minn jum għal ieħor kemm ikun jeħtieġ għall-ġurnata biex hekk inġarrabhom u nara jimxux mal-liġi tiegħi jew le. Jien smajt it-gergir ta' Ulied Iżrael. Kellimhom u għejdilhom: fil-għaxija tiklu l-laħam u filgħodu tiġbgħu bil-ħobs u tkunu tafu li jiena il-Mulej Alla tagħkom. U ġara li fil-għaxija deret qata summin tittajjar fl-għoli u għattiet it-tinet kollha u filgħodu kien hemm wiċċ nida madwar it-tinet. Meta din in-nida qabet fuq wiċċ id-deżert kien hemm xi ħaġa rqiqa qisha ġlata fuq l-art. Malli Ulied Iżrael raw dan, bdew jgħidu wieħed il-ieħor: Manu, għax marfux x'inhu. Mosè qalilhom: dan hu l-ikel li l-Mulej tagħkom biex tiklu. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Il-Mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. Dak li smajna u tallimna, dak li qalulna mis-sirrijietna, inxandruh lin-nisel ta' warajhom,
tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu u l-ġubbijiet li jagħmel ngħidu il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. Imma hu ordna isħab floli u fetaħ bieb ismewiet u xita ta' manna batilhom xiklu tagħhom il-qamħ mis-sema ngħidu il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. Kull wieħed kiel il-ħobs tal-qalbenin ikel bix-xaba batilhom u daħħalhom fl-art imqazza tiegħu fuq il-għolja li kisbet il-leminija tiegħu ngħidu il-mulej tagħhom il-qamħ mis-sema. Tieni lezzjoni. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostolu l-Efesin. Ħuti, jiena dak ngħidilkom u nwissikom quddiem il-mulej li ma tġibux iżjed ruħkom skont ma jġibu ruħhom il-pagani bil-bluwa ta' moħħhom. Imma intom mhux hekk tallimtu l-Kristu, jekk intom smajtuh u tallimtuh skont il-verità li hi f'Ġesu, jiġifieri li għandkom twarbu il-ħajja tagħkom ta' qabel u tinżgħu il-bniedem il-qadim imħassar bix-xewqat tal-pjaċiri qarrieqa u li għandkom tiġġeddu bidla spiritwali tal-fema tagħkom u tilbsu il-bniedem il-ġdid maħluq skont Alla fil-ġustizzja u l-qdusija tas-sew. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wifqa. L-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, in-nies meta jintebħu li fuq id-dgħajsa la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxipli tiegħu telgħu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. Meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh, Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu wieġibhom, tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltu mill-ħobs u xbajtu. Tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem, dak l-ikel li bin il-bniedem jagħtikom, għaliex lilu Alla l-Missier immarka bis-siġiel tiegħu. Imbagħad staqsewh, x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla? Wieġibhom Ġesu, l-opra ta' Alla hija din li intom temnu f'dak li huwa bagħat. Qalulu, x'sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemnuk? X'ser tagħmel? Misserijietna kielu l-manna fid-deżert bħalma hemm miktub tahom jieklu ħobs mis-sema. Wieġibhom Ġesu, tassew ngħidilkom, mhux Museen tagħkom il-ħobs mis-sema, iżda l-Missieri jagħtikom il-ħobs tas-sew mis-sema. Għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti il-ħajja lid-dinja. Qalulu, Sinjur, għatina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesu, jiena huwa l-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. Il-kelma tal-mulej.
għaw ħafna familji u naħseb li l-kol kemm intom forsi sal-ġurnata tal-lum stess ġili kolkom l-esperjenza li tkunu sejri lejn id-dar għall-ikel u t-tifel jew it-tifla jibdew jgħidu għax jixtiequ ġelat jew għax jixtiequ xi ħaġa oħra u inti jidhirlek dak il-ħin li mhux l-aħjar mument li dak it-tifel jew dik it-tifla tiekol il-ġelat għaliex. Għax imbagħad titlef l-ikla li wisq aħjar mill-ġelat, imbagħad ħalli jkun hemm ħin wara għall-ġelat. U dik it-tifla teqret, dak it-tifel igerger u jsabbat saqajh u jibda jibki, jibda jwerzaq fil-karozza, imma inti għax taf x'inhu l-aħjar ġej ta' dak it-tifel jew it-tifla, tibqa' sejjer. U dak it-tifel illum forsi għalkemm nesa dik l-esperjenza, però u matur u għandu l-kapaċità wkoll li jissapporti xi ftit ma jkollux mill-ewwel f'daqqa kull ma jiġi f'moħħu, forsi grazzi għal dawk l-episodji żgħar, għal dawk il-ġrajiet żgħar li inti llum insejt kif ukoll nesa. Għalfejn qed ngħid dan. Għax il-ħajja tagħna tixbaħ ħafna lil dik ta' dak it-tifel. Il-ħajja ta' dik it-tifla kultant ingergru, smajnih l-ewwel qari. Il-poplu fid-deżert kien gergira waħda. Igerger għax m'għandux ħobs, igerger għax m'għandux laħam, igerger għax m'għandux ilma, igerger għax fl-Eġittu kien qiegħed aħjar. U aħna mhux hekk ukoll, ingergru għax is-sħana, ingergru għax il-ksieħ, ingergru għax il-Covid, ingergru mhux hekk ukoll, u forsi jkollna ftit raġun ukoll ingergru. Il-biċċa qiegħdaw illi taħt dak it-tgergejr tagħna hemm it-talb, hemm talba, hemm mulej jidħol għalina, hemm mulej għamel li nkunu aħjar milli aħna, hemm mulej solvilna l-problemi tagħna, hemm talba taħt it-tgergejr tagħna. U llum fil-qari Ġesu jirrispondina għal dan it-tgergejr tagħna. Jekk aħna għadna attenti, jekk aħna nemmnu tassew li jrid jagħtina risposta vera għal kull tgergejr tagħna. Tgħidu li kejf fejn qiegħda din ir-risposta? Għax għandna bżonna din ir-risposta. Għax nixtiequ kieku ngħixu aħjar fis-sens illi ma jkollniex għalfejn ingergru. Li nkunu fil-paċi, nixtiequha din il-paċi. Iwa Ġesu llum jixtieq jagħtilna din il-paċi. U kejf għalilna jienu l-ħobs tal-ħajja. Jienu dak li tixtiequ fil-ħajja tagħkom. Ġesu jiena nixtieq infieq mhux lil Ġesu. Ġesu jien nixtieq li jsolvi li l-problema ta' relazzjoni mhux lil Ġesu. Ġesu jien nixtieq li nsolvi d-diffikultà li għandi fuq ix-xogħol mhux lil Ġesu. Le, sejjer żbaljat. Ġesu huwa s-soluzzjoni ta' dawk il-problemi. Il-mod ta' kif iħares Ġesu lejn dik ir-realtà jista' jgħin lilek taffaċċja taffronta b'serenità kull diffikultà li inti għandek fil-ħajja. Dummi kien attart kien dan il-bniedem. Se ngħid tliet affarijiet żgħar fuq fil-qosor ħafna, l-ewwel qabel kollox. Bniedem integru, bniedem awtentiku, bniedem ta' veru. Meta tarahu tisimgħu m'għandekx dubju x'inti tara jew x'inti tisma'. Ma tistax taħseb u tgħid imma fejn qiegħed jgħid hekk. Imma fejn irid jasal m'għandekx ċans. Għax dak li tara kien Dummikil. Dak li jgħid kien Dummikil. Raġel integru għaliex għax kien ħaġa waħda ma' Alla. Kien ġieli kont narah, niftakru sew. Jagħmel parti mill-esperjenza tal-vokazzjoni tiegħi kif jagħmel parti mill-esperjenza tal-vokazzjoni ta' ħafna saċerdoti oħra Awċejn u anke Maltejn. Kont narah qabel jgħid kelma Dummikil kien jieqaf tgħid. U jibqgħu ċerti li dak il-ħin kien jistaqsi imma kieku Ġesu kif kien jirrispondi. Imma kieku Ġesu kif kien jaħsibha. Imma Ġesu x'kien jgħid. Dak kien Dummikil. Bniedem integru. Bniedem li taf fejn int miegħu, bniedem trasparenti li minnu tara l-Vanġelu. Fih tidher il-kelma t'Alla. Tidher f'wiċċu, tidher f'ġismu, tidher fi kliemu, tidher f'emilu, fl-emozzjonijiet tiegħu, fil-mod ta' kif kien iġib ruħu. Min kien Dummikil? Tieni pont fuq Dummikil. Dummikil kien bniedem mal-bnedmejn. Kien bniedem li kien kapaċi jitkellem ma' kulħadd, ikellem lil kulħadd, jisma' lil kulħadd, miż-żgħir
sal-kbejr, u meta ngħidu l-kbejr mhux biss fleta. Imma saħansitra politiċi, saħansitra nies li għandhom il-poter, isqfijiet, kardinali, Dun Mikiel kien kapaċi jisma' u jitkellem ma' kulħadd. Għaliex? Għaliex? Għax kellu s-sempliċità ta' bniedem li kien jirrispetta, kien jistma' lill-kbejr daqs iż-żgħir, liż-żgħir daqs il-kbejr. Kulħadd għandu dinjità. Id-dinjità ma tiġix skont id-degrees. Id-dinjità ma tiġix skont kemm għandek kontijiet il-bank. Id-dinjità ma tiġix skont kemm għandek poter. Id-dinjità tiġi għax int liben ta' Alla. U dejn Dun Mikiel kien jgħixha. Meta kont iltaqa' miegħu hawn minnkom hawnhekk li għandhom esperjenza ta' dak li qed ngħid, meta kont iltaqa' miegħu kont ħoss li d-dinja kollha issa m'għadix iktar importanti, int sirt l-iktar importanti għal Dun Mikiel. Lanqas hu nnifsu, lanqas l-uġieħ tiegħu, lanqas il-problemi tiegħu, imma int sirt l-iktar importanti għal Dun Mikiel. Mela Dun Mikiel kien bniedem integru għax kien ħaġa waħda ma' Alla, Dun Mikiel kien bniedem tal-bnedmejn għax kien kapaċi jikkomunika jirrelata ma' kulħadd, imma fuq kollox Dun Mikiel kien bniedem tal-batut. Min jaf kemm sema dbatija Dun Mikiel. Min jaf kemm ġar dbatija ta' nies f'qalbu Dun Mikiel. Min jaf kemm nies sabu l-mistrieħ meta kellhom iċ-ċans jaqsmu id-dbatija tagħhom, id-diffikultà tagħhom tal-moħħ, tal-qalb jew tal-ġisem ma' dan is-saċerdot qaddis. Nixtieq li llejla nitolbu lil Mulej biex jagħtina ftit minn dan l-ispirtu ta' Dun Mikiel. Kieku jkollna niġbru f'kelma waħda, hekk inħoss li lil Dun Mikiel nistgħu niddefenuh bħala il-bniedem illi dejjem fittex li jagħmel dak li jixtieq Alla. Il-bniedem li kontinwament f'ħajtu fittex li jagħmel dak li għaliex. Għax fehem illi Alla hu ir-risposta mhux għax kien obbligat, mhux għax xi ħadd ordnalu, mhux għax hemm il-kmandamenti, le, mhux għalhekk. Imma x'fehem li Alla hu r-risposta ta' dgergejr tal-bniedem. Alla hu r-risposta tax-xewqat profondi tagħna li mbagħad iġeluna ma nkunux sew, iġeluna ngergru, iġeluna nixtiequ li nkunu aħjar. Dun Mikiel fehem illi dgergejr tagħna, ix-xewqat tagħna, it-talba profonda tal-bniedem issejb risposta falla u falla biss. Ejjew nistqarru dak li nemmnu, jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seħħa tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għamel l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema. Qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li meqiju minweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti ejjew nitolbu biex inkabru fina d-don tal-fidi f'Ġesu li jwettaq fostna kull meta jitmana bil-kelma tiegħu u bil-ħobs tal-ħajja. Nitolbu għall-Knisja b'imħabba
li titmana bl-ikel tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu biex is-soċjetà tagħna ma tiqafx biss fuq il-progress ekonomiku, imma tħares lejn il-progress tal-bniedem sħiħ. Nitolbu biex imdawlin mill-eżempju tal-Qdussija tal-Qaddej tal-Alla Domichele Attard, infittxu aħna wkoll li nagħixu l-ħajja tal-fidi b'ħeġġa u b'imħabba, u jekk ir-rieda tal-Alla naqilgħu f'dan is-santwarju Tomna Marija ta' Pinu li kien tant tal-qalbu il-fejqan tar-ruħu tal-ġisem li neħtieġu. Nitolbu. Mulej li tista' kollox, nitolbok biex jekk ir-rieda tiegħek il-persuna tal-Qaddej tal-Alla Domichele Attard titqiegħed quddiem il-Knisja kollha bħala eżempju ta' virtujiet qaddisa għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni tal-irwieħ. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija Santissima, kompli mulej jbierek il-familja tagħna u għati l-għajnuna meħtieġa lill-morta u l-dawk li jduru bihom. Nitolbu. O Alla li nitolbuk, waqt li nitolbuk tilqa' dawn it-talbiet f'qajra tagħna, għamel li nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn xulxin bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej, qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies inti twieżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. B'hekk intader u tħenna l min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewi. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewi. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm
ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, il-Kardinal Marju, l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Appostli, il-Qaddisin kollha, dummik il-attart, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti bismewi jitqaddes b'ismek jitqaddes b'ismek
lisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jien trid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għattu l-paċi lil xulxin. Aruf ta'Alla, tneħħi d-dubijiet tad-dinja minna għalik. Aruf ta'Alla, tneħħi d-dubijiet tad-dinja minna għalik. Aruf ta'Alla, tneħħi d-dubijiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu, li jerfa' fuqu il-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. في النص.
nitolbu. Ibqa' għejn dejjem mulej lil dawk li tajjex bid-don tas-sema. U kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid, għatihom ukoll li jkunu jistħoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Eċċellenza, fisem il-postulazzjoni, f'dawn l-aħħar ġranet għadda kemm ippubblikat ktieb dwar il-qaddej Alla Dum Mikiel Attard. It-titlu ta' dan il-ktieb huwa titlu tas-sew sabiħ Dum Mikiel Attard kif baqa' fil-qalb ta' dawk li iltaqgħu miegħu. U propju dan il-ktieb u miktub u hawn ġabra ta' diversi esperjenzi ta' saċerdoti, żgħażagħ, missjonarji, persuni li kitbu l-esperjenza tagħhom dak kollu li huma irċivew mill-ħajja ta' Dum Mikiel. U qed nippreżentalek dan il-ktieb għall-ewwel darba u dan il-postulazzjoni ħarġitu wkoll biex Dum Mikiel Attard isir aktar magħruf. U għalhekk dan il-ktieb kulħadd jista' wkoll jakkwistah mill-parroċċi kollha ta' Malta u Għawdex kif ukoll anke minn dan is-santwarju. Iktar ma nkunu nafu n-nies qaddisejn, iktar hemm ċans li nittieħdu xi ftit minnu. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, issir, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Lejla tajba lil kulħadd.